Il-legat tal-Papa Franġisku għandu jkun dak li hemm il-paċi fid-dinja, messaġġ li għadda matul ħajtu. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela f'kumment ma' News mill-Pjazza San Pietro fil-Vatikan wara il-funeral ta' Papa Franġisku. Il-Prim Ministru innota li fl-omelija kien hemm aċċen għalkemm il-Papa Franġisku ħaddan il-messaġġ tal-paċi madwar id-dinja. U laqatni mument waqt l-omelija llum fejn ġi rakkuntat il-messaġġ tal-Papa Franġisku fejn tidħol il-gwerra u t-tema tal-paċi. U dik xi ħaġa li verament laqtitni kemm il-Papa Franġisku kien kontra l-gwerra u kemm kien jimmilita favur il-paċi, il-messaġġ li il-gwerra teqret l-umanità, teqret l-iskejjel, teqret l-isptarijiet, teqret lill-bnedmin. U għalhekk dan il-messaġġ tant profond li smajna llum, dak il-messaġġ li l-Papa għex tul ħajtu kollha u li intensifikaħum bat aktar ma bdew iqumu konflitti madwar id-dinja, nemmen li jrid ikun wieħed mill-legati b'saħħithom tiegħu illi aħna rridu nibqgħu ngħixu ħalih. Il-Prim Ministru Robert Abela innota kif reazzjoni tan-nies fl-omelija meta semma il-messaġġ tal-Papa Franġisku dwar il-paċi kien wieħed pożittiv. Stajna nisimgħu ir-reazzjoni tan-nies li kienu qegħdin hawnhekk meta iċ-ċelebrant għadda dak il-messaġġ, il-folla kif irreaġixxiet. U allura evidenti ħafna kemm il-popli ta' madwar id-dinja iridu l-paċi li timxi l-qudiem, iridu lilna bħala mexxejja dinjija illi nsaħħu l-paċi madwar id-dinja u għalhekk ukoll nemmen illi l-okkażjoni tal-lum filwaqt li kienet turija ta' rispett kif għadt inti kienet ukoll sinifikanti għal messaġġ li ħareġ minnha, messaġġ li rridu naħdmu ħafna dwaru fil-ġimgħat u xhur li ġejjin. Il-Prim Ministru Robert Abela kien parti mid-delegazzjoni Maltija li kienet immexxija mill-President ta' Malta, Mirjam Spiteri de Bono. Bħala parti mid-delegazzjoni Maltija kien hemm ir-raġel tal-President Anthony Spiteri de Bono, il-mara tal-Prim Ministru Lidja Bela u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, preżenti wkoll fil-Vatikan kien hemm l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna.